It-talbiet għall-akkomodazzjoni soċjali mill-gvern ilaħqu 3249. Fosthom hemm talbiet ta' persuni li ilhom li applikaw sa mill-2004, iżda l-gvern għandu biss 47 post tiegħu disponibbli. Għal dan il-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Mary Louise Colleiro preka waqt it-tnedija ta' skema ġdida immirata sabiex tgħin lil dawk il-persuni li jgħixu ġo strutturi perikolużi, proposta oħra fil-manifest elettorali. F'pajjiżna hawn il-fuq minn 730 struttura perikoluża. Sabiex tissalvagwardja ħajjet in-nies tnedit skema ġdida immirata lejn il-familji li jgħixu f'postijiet tal-kera. Din l-iskema tapplika għal dawk li ilhom joqogħdu f'post mikri sa minn qabel l-1995. Propju wara dik is-sena kienet daħlet fis-seħħ liġi li tagħti dritt lis-sit li ma tobbligax illi jibqa' jikrija lill-istess familja. Il-ħsieb wara din l-iskema bla dubju huwa li innaqsu l-periklu għal ħajjet in-nies. Sfortunatament l-awtorita sabet sitwazzjoni fir-rigward ta' strutturi perikolużi tassew inkwetanti. Sibna ma' 730 struttura perikoluża li wħud minnhom imorru mal-2004 lura li ma ġewx indirizzati. Permezz ta' din l-iskema persuni li jgħixu fi strutturi perikolużi kemm privat kif ukoll tal-gvern ser ikunu eliġibbli għal massimu ta' 7,000 euro biex jirranġaw u jeliminaw il-periklu. Din l-iskema ser twassal sabiex in-numru ta' strutturi perikolużi f'pajjiżna jonqsu. Barra minn hekk dawk id-djar f'qada tajba jiġu preservati u bekk jitnaqsu l-proprjetajiet dilapidati li tapnu il-patrimonju ta' pajjiżna. Speċifikament biex neħulhom il-periklu, innaqsu wkoll mill-lista tat-talba li qed ikollna li huma qegħdin jitolbu post alternattiv mill-housing u jiddispeċini ngħid li l-housing m'għandniex daqshekk units f'idejna daqskemm nixtiequ għax id-domanda hija kbira, però s-supply hija very limited, biżejjed ngħidlek li t-talba hija over 3,000 u l-units huma ta' 47 li sibna. Intant kien emendat ukoll l-ammont ta' dħul fis-sena li tagħmel persuna eliġibbli għal din l-iskema u skemi simili minn 20,000 għal 25,000 euro fis-sena. Il-Ministru Mary Louise Colleiro preka qalet ukoll li l-awtorita tad-Djar għandha talba tal-fuq minn 3,000 familja li qed jitolbu propjeta tal-gvern. Iżda għandhom biss 47 propjeta disponibbli li jistgħu jingħataw. Permezz ta' din l-iskema persuni li jgħixu fid-djar li jinsabu fi stat perikoluż ikunu jistgħu jirranġawhom u jibqgħu jgħixu fihom u bekk tonqos id-domanda għall-akkomodazzjoni soċjali.